fitoni bezina stadium drota wed bujet bejn sirens u mosta loba deċiża b'żewġ gowls fit-tieni taqsima biex bekk mosta kisbu l-ewwel punt tagħhom f'dan l-istaġun. L-ewwel azzjoni ta' mosta wara 8 minuti meta il-ballun kien parzjalment milquh minn Mintov, il-ballun jaqaf saqajn Riascos li dan ix-xutja ftitoli. Fi 13 minuta l-ewwel azzjoni ta' Sirens permezz ta' Brandan li avanza, però il-konklużjoni tiegħu kienet żbaljata. Sirens komplew jippressaw fi 19 minuta Dragan Jackson li ta' cross shot, però dan ġim dawa l-corner mill-goalkeeper ta' Mosta Mafumbi. Fi 28 minuta daqqa ta' ras ta' Alfred Fjong kienet salvata minn Mafumbi u ftit sekondi qabel it-tisfira tal-ewwel taqsima xut ta' Tachikawa jgħaddi Oli. 3 minuti mill-ftuħ ta' tieni taqsima, Mosta jiskurjaw permezz ta' Zachary Brinkat, iżda il-gol kien imħassar wara senjalazzjoni ta' offside. Massia Lop, Mosta jiftħu l-iskor, cross ta' Johan Bezzina u Zachary Muscat ma jonqos milli jizbalja mill-viċin. 5 minuti wara, il-risposta ta' Sirens li kisbu il-gol ta' droba azzjoni ta' kontrattak bil-player Kemal Reid jitfa' faċilment fix-xibka. Fis 7 minuta jarġabu kunu Sirens perikolużi permezz ta' Brandan li jara il-goalkeeper ta' Mosta ftit barra minn postu jipprova jqabbiżlu l-ballu, però il-konklużjoni tiegħu tispiċċa mal-lasti. F'74 minuta Kemal Reid ix-xut tiegħu Mofumbi però jilqa' tajjeb. 11 minuta mitmiem l-aħħar azzjoni għal darb'oħra min-naħa ta' Sirens fejn Reid b'daqqa ta' ras minn cross ta' Jacob Walker bil-ballum ikun salvat għal darb'oħra mill-goalkeeper ta' Mosta. Skor finali Sirens 1, Mosta 1, ikkontrolla l-logħba Derela Juice, l-aqwa player tal-logħba, Rej Tachikawa ta' Sirens.